Fil-jiem li għaddew il-medja tal-Partit Nazzjonalista b'mod mill-aktar dirett kixfet għad ta' stejjer li jikkonfermaw l-inkwiet intern li qed jaħkem il-Partit Laburista sforzi ġlied bejn klikek diversi. U kollox jindika li tal-Partit Laburista xejn mhuma kuntenti b'din l-informazzjoni sensittiva u kontinwa fir-rigward ta' dak li qed jiġri internament. Fil-ġurnal In-Nazzjon issa ġie żvelat ukoll kif qal xi raġuni ta' Kastilja m'għadhomx iħarsu b'mod sabiħ lejn il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi li fil-waqt li fuq il-karta u l-persuna responsabbli mill-awtorità tal-ippjanar fil-verità qed jirriżulta li m'għandu l-ebda saħħa. Dan għaliex il-persuna f'data minn ta' Kastilja huwa Oliver Magro li f'Diċembru li għadda inħatar kap eżekuttiv tal-awtorità tal-ippjanar. Fil-verità kollox jindika li Stefan Zrinzo Azzopardi u dawk madwaru fil-Ministeru ftit li xejn ikunu jafu x'qed jiġri fl-awtorità tal-ippjanar fejn kollox hu maħdum b'tali mod li l-uffiċċju tal-kap eżekuttiv ikun marraf b'kull pass li jkun se jittieħed. Qed jirriżulta wkoll li tal-Ministeru qed jispiċċaw frustrati meta jkunu jafu li anke taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed imorru direttament għand l-uffiċċju ta' Oliver Magro għal dak kollu li jkollhom bżonn filwaqt li lilu litteralment qegħdin jaqbżuh u jinjorawh. Apparti dan kollu dawk li jikkomunikaw mal-Customer Care tal-Awtorità tal-Ippjanar huma direttament riferuti lejn Oliver Magro bil-Ministeru ta' Stefan Zrinzo Azzopardi mod il-ġemp u mwarrab. In-Nazzjon żvela li Zrinzo Azzopardi qed iħoss li l-konfronti riċenti tiegħu bidlu s-sitwazzjoni u m'għadux preferut ma' ta' Kastilja. Aktar u aktar minħabba l-fatt li fil-5 distret li jikkontestaw hemm ukoll il-Prim Ministru nnifsu li qed jagħmel minn kollox biex ma jħalli l-ħadd jissaħħaħ aktar minnu fost il-kostitwenti.